Il-folla numeruża li attendiet għall-inawgurazzjoni tal-Pjazza tax-Xara Għawdex hija xhieda ċara ta' kemm il-proġett b'investiment ta' kważi €1,000,000 kien wieħed mistenni. Minn barra titjib fl-infrastruttura fiż-żona tal-madwar, il-pjazza ngħatat stil b'differenza b'kulur ħamrani tal-art. Ix-xogħol sar f'ħidma konġunta bejn il-Ministeru għal Għawdex u l-Kunsill Lokali tax-Xara bis-Sindku Joe Cordina jesprimi sodisfazzjon. Aħna rnexxielna nwettqu proġett illi kien il-ħolma tal-poplu tax-Xara. Illum wieħed jista' jara b'għajnejh ix-xogħol kbir li sar f'din il-pjazza li hija tista' tgħid illum saret attrazzjoni kemm għal turisti u kif ukoll għal dawk kollha li jżuru l-lokalità tagħna. Jiena nemmen illi proġetti bħal dawn jagħmlu onur mhux biss il-lokalità tax-Xara, imma jagħmlu onur lill-pajjiż kollu tagħna. Il-proġett kien wieħed intensiv u kien jikkonsisti fil-bini mill-ġdid ta' vjali 8 ta' Settembru, bdil fil-mejns u servizzi tal-ilma, pavimental tal-porfido fil-pjazza nnifisha u fuq kollox kisib asfalt kuluri terrakotta li jikkumplimenta l-assi tal-pjazza nnifisha u li huwa s-sors għal dan il-kulur ħamrani. Il-pjazza ma kienx l-unika parti li benefikat minn dan l-investiment, dan għax sar ukoll ir-ranġar tat-tsuntir tal-Knisja li kien ilu jinħass il-bżonn li jiġi restawrat u rranġat. Fuq kollox, il-Ministru Anton Refalo spjega kif dan l-investiment huwa biss kullana minat ta' ħoloq ta' investimenti u tisbieħ li qed isiru fil-Gżira Wċija. Naħseb illi kulħadd jaf illum illi l-impenn ta' dan il-Gvern huwa li jsebbaħ il-pjazzezz ta' Għawdex kif ukoll l-ispazji pubbliċi. U naħseb illi dan il-proġett illi rrid ngħid ukoll intlaqa tajjeb bil-poplu Xarin juri l-impenn u d-determinazzjoni ta' dan il-Gvern li jwettaq.